Għal darb'oħra il-Prim Ministru Robert Abela reġa' spjega li l-emenda li qed tiġi proposta għal kodiċi kriminali sabiex jiġu protetti l-omm u l-professjonisti mediċi f'każ ta' komplikazzjoni serja li tpoġġi f'periklu gravi ħajjet jew saħħet il-mara se żżomm l-abbort illegali kif inhu. Fl-istess waqt iżda din l-emenda se tagħti serħan il-moħħ legali f'każijiet meta ikollhom jitwettqu interventi f'żewġ ċirkustanzi biss li fil-fatt ilhom jitwettqu fl-isptar iżda li mhumiex koperti legalment. Meta kienet titkellem mal-ġurnalisti fit-tmiem iż-żjara lill-kumpanija Teva f'Bulebel, il-Prim Ministru spjega li l-parir tal-Avukat tal-Istat kien li din ma tistax tibqa' hekk minħabba li din il-prassi jeħtieġ li tkun koperta bil-liġi. Dr. Abela sostna li l-Gvern se jibqa' impenjat li jibqa' dej bid-diskussjonijiet dwar din l-emenda iżda mhux lest li tinġib fix-xejn il-protezzjoni li hemm maħsuba għall-ommijiet u l-ħaddiema mediċi. Il-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni qed tpinġi narattiva mhux veritiera u qed tipprova iddaħħal il-biża' fost il-poplu. Kien għalhekk illi l-prassi illi ilha teżisti f'pajjiżna tant snin, illum se nkunu qed nikkristallizzawha, nikkodifikawha fil-liġijiet tagħna biex nagħtu serħan il-moħħ illi meta tabib jaġixxi f'żewġ ċirkostanzi biss irid inkun ċarissimu li f'żewġ ċirkostanzi biss hawnhekk ħadd ma qed jikkontempla mqal li b'xi mod minn tieqa jew mhix ventilatur jintroduċi l-abort. Mela dik nixtieq niċċara u nagħmilha ċara daqs il-kristall kif kelli diġà opportunità illi nagħmel imma biss fejn għandek ċirkostanza waqt titqala fejn ħajjet l-omm qiegħda f'periklu jew saħħitha qiegħda f'periklu gravi, allura hemmhekk meta t-tabib jagħmel intervent u l-fetu jintilef, allura hemmhekk ikun eżentat kemm it-tabib kif ukoll l-omm prospettiva minn responsabbiltà kriminali. Dik hija l-unika emenda li qegħdin nagħmlu naturalment iva. Aħna kommessi li nibqgħu għaddejjin f'diskussjonijiet biex jekk hemm xi ħaġa f'dan il-messaġġ tagħna illi mhijiex qed tinftiem nistgħu nibqgħu niċċaraw jekk hemm xi fine tuning illi għandu jsir fid-diċitura tal-liġi lesti li nikkonsidraw ukoll li maħniex lesti però huwa illi l-protezzjoni li rridu nagħtu bil-liġi lit-tabib u lill-omm nagħmlu xi emenda illi nġibuha fix-xejn.